combattenti di terra, di mare, dell'aria, camicie nere della rivoluzione e delle legioni, uomini e donne d'Italia, dell'impero e del regno d'Albania. Ascoltate! Kien dan il-messaġġ ta' il-Duċe f'Palazzo Venezia li ftit ta' sigħat wara fisser Terrur fuq Malta. Fis-5 ta' filgħodu deru l-ajruplani Taljani jitfgħu il-bombi fuq artna. Id-diskors tat-terrur ta' Mussolini jum qabel immaterjalizza f'ħafna imwiet ta' misserijietna. Mietu fost oħrajn żewġ titfal ta' 4 u 5 snin. Rridu nsemmu disgrazzja ta' familja ġewwa l-Pjeta, ta' 25 sena, Nina Farrugia u tfal tagħha ta' 4 u 5 snin. Ukoll il-Gżira ngħidu li waħed mill-attakki prinċipali kien fuq l-Azzaret u l-bażi tas-sottomarini li kien hemm hemmhekk. Mietu 7 min nies ukoll li kienet l-iktar traċedja ħanajdu hekk l-ikbar żewġ traċedji li kienu fl-ewwel attakk. Tmenin sena mill-ewwel ħbit mill-ajru tat-tieni gwerra dinjija fuq Malta, l-istoriku tal-istorja militari Manuel Magri Conti spjega ma' dan l-istazzjon kif il-Maltin u l-Ingliżi ma stennewwiex il-gwerra anke kienet ibaqbaqsow fl-Ewropa. Rridu ngħidu li l-opinjoni tan-nies għal volja kien hemm il-gwerra tablet bis-sinja fis-snin 30 u ħafna kwistjonijiet anke Malta fuq Taljani kontra Taljani, il-lingwa Taljana, il-lingwa Ingliża, il-lingwa Maltija. Kollha ħanajdu hekk melting pot ta' idejat u politika ma kinux qed jippretendu dawn l-attakki. Biżżejjed ngħidu li l-Ingliżi u l-qas il-Maltin ma kienu qegħdin lesti. Tant kemm il-Maltin ma kinux imħejja biex ikunu taħt il-qilla u n-nar tal-qawwiet tal-assi li ma kellhomx idea kif jipproteġu ruħhom għax-xita ta' bombi li bdew neżlin. L-aħjar difiża mill-attakki fl-ajru jekk jiġru kien jingħad li huwa taħt it-taraġġ jew taħt xi mejda. Jiġifieri la shelters la ħaġa laqas oħra. Min kien Stusk beda jaħżen l-ikel, speċjalment fil-preserves. Magro Conti spjega kif minn fuq it-turretta tal-Palazz Maġisterjali fil-Belt kien jingħata s-sinjal għall-attakki mill-ajru permezz ta' tluħ ta' bandiera ħamra u minnu fih kienet tindaq is-sirena. Qal li sal-lum għatanna marki tal-ewwel attakki fil-gwerra, dawn insibuhom ma' żewġ faċċati fil-Gżira. Fil-Mużew tal-Gwerra nsibu wkoll waħda mill-ewwel bombi li niżlu u anke pakkett ta' ittri mill-qud. Saħaq li fl-ewwel attakk it-Taljani ma kellhomx idea eżatt fejn jitfgħu blaħnina il-bombi. Biżżejjed ngħidu li kienu għadhom qed jaħsbu li hawn il-ferrovija f'Malta, allura l-attakki hawn min jassumi bħala storiċi li l-attakki pereżempju fuq il-bib tal-bombi u l-akwati kienu ntiżi apposta minħabba l-ferrovija. L-istoriku spjega magħna li ma' żmien Malta bdiet tħejji iżjed ruħha l-gwerra li ġiet fuqha, iżda l-ewwel ħbit 80 sena ilu fisser paniku, biki u telf ta' ħajjiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.